Inawgurata d-dera ġdida tal-pjazza ewlenija tal-Birgu. Ix-xogħol li sar b'investiment ta' ftit aktar minn 3 miljun euro ġie inawgurat il-ħamis filgħaxija. Il-pjazza ngħatat il-ħajja b'infrastruttura moderna, bidla notevoli l-wiċċ tal-pjazza. Is-Sindku tal-Birgu John Boxall qal li dan hu l-qofol tal-proġetti kollha li saru f'din il-lokalità u li qatt iridu jsiru. It-toroq kollha jinfdu għal din il-pjazza, pjazza ta' storja kbira. U ridna nagħmlu il-pjazza mhux għall karozzi imma n-nies. Ma' TVM News id-direttur tal-Uffiċċju Studju Urban li ġifdat bix-xogħol tal-pjazza Antoine Zammit spjega li l-biċċa l-kbira tal-pjazza saret żona pedonali. Llum għandna spazju primarjament pedonali, purament pedonali ġifieri, li huwa pavimentat kollu kemmu, però mbagħad għandu wkoll il-maniġġjar tat-traffiku biex hu iħalli residenti xorta waħda ovvjament jaċċedu fid-djar tagħhom u jkun hemm żoni ta' servizzi li hemm bżonn. Il-perit responsabbli mid-diżinn tal-proġett Dorian Kakija nnotat li mal-istatwa ta' San Lawrenzo l-Monument tal-Vitorja naqdet karatteristika ġdida. Fl-art jispikka l-perimetru tat-torri tal-arloġġ li sal-1942 kien wieqaf f'din il-pjazza. Kull fejn illum tara travertin ħamrani tifhem illi qed jispjegalek xi ħaġa rigward fejn kien jinsab it-torri tal-arloġġ u l-binja ta' ma' ġenbu. Il-perit Kakija qalet li l-pjazza ġabet magħha diversi sfidi u waqt ix-xogħlijiet instabu diversi ġibjuni li matul is-snin kienu ntelqu kif ukoll żewġ ċisterni. Il-kuntest storiku ta' din il-pjazza illi rrispettajnieh b'kull mod illi stajna fid-disinn. U fost l-isfidi prinċipali kienu l-ammont kbir ta' sejbiet arkeoloġiċi illi sibna ma' kull pass ta' tħaffir illi għamilna fil-pjazza. Il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi Chris Bonnet qal li dan hu proġett li jmur jitfit mal-viżjoni li għandu l-Gvern għat-Trasport u l-Infrastruttura tal-pajjiż. Dak li l-pjazza qed jingħataw lin-nies. Min-naħa tiegħu Deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Ian Borch innota li l-kwalità ta' dan il-proġett qed tikkumplementa xogħlijiet oħra li saru mill-Kunsill Lokali fil-Birgu u l-Kottonera kollha. Il-proġett ta' tisbieħ tal-pjazza sar minn Infrastructure Malta u l-Awtorità Maltija t-Turiżmu l-MTA.